Jiena fid-diskors pubbliku tiegħi f'daw il-ġimgħat jiena qed ninfasizza l-punt illi jiena m'għadniex miftit tal-imilu President tal-organizzazzjoni tagħna però għadni attivist. Għalfejn qed nagħmel dan? Għaliex jiena inħoss illi waħda mill-aktar affarijiet importanti li għamilta qabel ma kont President tal-organizzazzjoni, ma kont attivist, kont Viċi President. Fl-2019 jiena kont proponejt li nibdew nagħmlu il-protesti li waslu għar-reżenja ta' Joseph Muscat. Ma kienx deċiżjoni faċli, kont determinat fuqha, u sħabi qablu miegħi. Kien hemm ċertu preokkupazzjoni għax niftakar konna kif ħriġna kif lestejna l-attivitajiet tal-tieni anniversarju tal-assassinu ta' Daphne Caruana Galizia, kien hemm nies ipparteċipaw biħġarhom u kien hemm ċertu preokkupazzjoni li forsi n-nies ma jikkonkorrux għal daw il-protesti. U niftakar li jiena esprimejt b'mod qawwi ħafna ir-rieda u xewqa tiegħi illi propju daw il-protesti jseħħu u sħabi tawni l-fiduċja tagħhom. U n-nies ikkonkorrew ħafna iktar milli aħna ħsibna illi kienu se jagħmlu hekk. U propju għaddejna minn xahar u nofs ta' protesti kontinwi. Niftakar li, apparti l-protesti tagħna, mbagħad niftakar kien hemm protesta partikolari ta' graffiti f'Kastilja li kienet effettiva ħafna. Jien konti qed fuq barra nipprova nagħti s-sapport tiegħi kif nista'. Niftakarkom is-sabtu mal-bib U dawk il-protesti partikolari jien urewni kemm hu possibbli li twettaq il-bidla. Jien niftakar illi kien hemm momenti fejn jiena kontingu ħafna d-depo tal-pulizija. Jiena fil-xhur li ġejjin wieħed mill-proġetti li għandi huwa li nikteb ktieb dwar daw is-6 nofs. U f'dan il-ktieb ħanam riklam minn qabel. Jiena beħsibni nirrakkonta momenti partikolari, anke biex tinkiteb l-istorja ta' dawk il-protesti fejn jiena u partikolarment membru partikolari tal-korp tal-pulizija wasanna ftehim bejnietna dwar kif għandhom jimxu l-affarijiet u dak il-ftehim wassal biex jiġi evitati li jiġri d-demm. Dak il-ftehim kien ifisser ukoll li dal-uffiċjal tal-korp tal-pulizija kellu bżonn ma jobdix ordni tas-superjuri tiegħu. Kien ibbekjat mill-liġi u għamilha f'dani, jiena fdajtu u għamilniha. U għamilna dak il-protesti kollha wassanna biex Prim Ministru evidentement korrott u l-eqreb kollaboraturi tiegħu huma wkoll korretti. U il-Kummissarju tal-Pulizija dak iż-żmien u l-Avukat Ġenerali u uffiċjali oħra tal-pajjiż jirriżenjaw b'diżunur mingħajr ma waqgħet qatra demm waħda.